مرحبا għat-tielet sessjoni tal-programm Eġ l-istorja Tell Me a Story. Matul din is-sessjoni se nagħmlu bosta attivitajiet li permezz tagħhom se narfu u nitalmu niddeskrivu fid-dettall l-imġiba, il-ħsibijiet u l-emozzjonijiet tal-karattru. Se naħdmu fuq il-karattri li jissemmew fir-rakkont li se nirrakkontalkom illum. Għalhekk se nibda bir-rakkont. Issa waqt ir-rakkont tal-istorja intom se tarfu il-ħiliet tal-irrakkuntar kif permezz tal-vuċi u l-ġesti fiżiċi jiena inwasslilkom l-istorja. Ħalli intom min-naħa tagħkom tirrakkontawha lil xi ħadd ieħor ukoll, kif ukoll se tarfu l-binja tal-istorja kif il-ġrajiet ewlenin iseħħu wara xulxin mill-bidu sa tmiem u hekk isseħħ l-istorja. Għalhekk waqt ir-rakkont nixtieqkom li tisimgħu b'attenzjoni kif ukoll tażlu il-mument fl-istorja l-aktar li laqatkom kif ukoll taħsbu għaliex laqatkom daqshekk. Kif ukoll taħsbu dwar il-ħila tal-irrakkontar li użajt biex inwasslilkom l-istorja. Pereżempju tinnutaw il-ġesti fiżiċi, kif ukoll kif użajt il-vuċi tiegħi. Tajjeb wisq, mela issa nistgħu ngħaddu għar-rakkont tal-istorja tal-lum. Illum se nirrakkontalkom ħrafa Maltija. Żmien twil ilu n-nies kienu jgħixu għal ħafna tul ta' snin. Bosta nies kienu jagħlqu 100 sena u jibqgħu ħajjin. Fost dawn ix-xjuħ kien hemm xieħ li b'xorta ħażina dakinhar li jagħlaq 100 sena is-sultan ħareġ b'ordni. Millum il-qudiem jiena nordna li kull min għandu 100 sena u fuqhom jiġi midfun ħaj ġo qar. Bin ix-xieħ tgħid kemm kien inkwetat għax ma kienx jaf se jaqbad jagħmel. Mill-banda ma kellux qalb jitfen lil missieru ġo qar għax kien iħobbu daqs il-mimmi ta' għajnejh. U mill-banda l-oħra lanqas ma seta' jikser il-liġi tas-sultan għax inkella hu jispiċċa l-ħabs u b'hekk lanqas igawdi lill-missieru. Għalhekk iż-żagħżugħ u x-xieħ qetgħu li jobdu il-liġi tas-sultan. Ix-xieħ u ibnu mxew sa qar li kien hemm fil-quċċata ta' għolja. Ix-xieħ daħal ġo l-għar u ibnu beda jibni ħajt fil-bokka tal-għar, ġebla fuq ġebla, ġebla fuq ġebla ħlief għal żewġ toqbiet. Toqba isfel minn fejn jista' jnewwillu x-xorb u l-ikel kif ukoll ġebla fuq minn fejn jistgħu jgħaddu id-dawl tax-xemx u l-arja. U ta' kull filgħodu iż-żagħżugħ kien jgħaddi bil-merħlanat u moss u jnewwel lill-missieru l-ikel u x-xorb mit-toqba t'isfel u b'hekk iż-żagħżugħ baqa' qawwi u sħiħ mingħajr ma sar jaf ħadd. Iż-żmien għadda u ma damx ma s-sultan raġa' ħareġ b'ordni ġdida. Millum il-qudiem jiena nordna li ħadd m'għandu jaħdem l-għalqa tiegħu qabel ma jaħdem l-għalqa tiegħi. Iż-żagħżugħ tgħid kemm reġa' beda jinkwieta kellu rasu maqtuwa kif se jlaħħaq mal-għelieqi tiegħu
biex jaqla l-għajxin tiegħu u maleli tas-sultan biex ikun jista' jagħtih it-taxxa. U x'kull waħda joħroġ dan is-sultan, se naqbad nagħmel x'waħda din, jien tifel waħdi missier midfun ġolar, kif se nlaħħaq maleli x'waħda din. Iva, naf x'nagħmel, nitlob parir lill-missieri, hekk se nagħmel ta' u iż-żagħżugħ telaq jiġri lejn l-ar u minn ġol ħajt sejjaħ lill-missieru Missier, wasalt ta' għax issa is-sultan ħareġ b'ordni ġdida ma jrid il-ħadd jaħdem l-għalqa tiegħu personali qabel ma jaħdem l-għalqa tas-sultan x'kull waħda. Jien kif se nlaħħaq? Tinkwieta xejn ibni, ara se tagħmel. Issa mur ixtri baqra u gendux u aħdem li tagħna u tas-sultan. Binar għad-dawl tax-xemx aħdem l-għeli tas-sultan. Filwaqt li bil-lejl għad-dawl tal-qamar aħdem l-għeli tagħna. B'hekk jirnexxielek tlaħħaq mal-xogħol tal-għeliqi. Grazzi missier, x'nagħmel mingħajrek? Grazzi, ħanaqbad u nitlaq u nagħmel kif qatli. U iż-żagħżugħ ġara lura lejn id-dar u għamel kif qallu missieru u l-qamħ ma damx ma kiber u l-qamħ taż-żagħżugħ laħaq mal-qamħ tas-sultan u din il-biċċa ma damitx ma wasslet f'widnejn is-sultan. Dan minnu fih sejjaħ liż-żagħżugħ biex jiġi fil-palazz biex ikellmu. Daqqew it-trombi mad-daħla taż-żagħżugħ fil-palazz. Mela int hux li qed taħdem l-għeli tiegħek qabel l-għeli tiegħi hux. Naraw kemm tidher għaref. Għada rridek tidher hawn qudiemi libes u m'intix. Ara x'inhi ngħidlek għax brasek idur. U iż-żagħżugħ l-issem biss ikun minni skont kemmtek u mar lura lejn id-dar. Tgħid kemm ħabber rasu għax issa din ħaġa moħġaġa kif se sibilha tarfa. Issa kull waħda kif jista' jkun wieħed ikun liebes u għarwien fl-istess ħin. Kull waħda se naqbad nagħmel iva. Imma sant missieri dak jaff jagħtini parir siewi u iż-żagħżugħ b'saqaħ ma daru telaq lejn l-ar. Missier, erġajt jiena. Missier, issa x'kull waħda x'biċċa ġrat illum. Is-sultan induna li kont qed naħdem l-għeli kollha. U issa taqtani ħaġa moħġaġa u jekk ma naqtaħiex nispiċċa għomri l-ħabs żgur. Kif jista' jkun wieħed ikun liebes u mhux fl-istess ħin? Għajdli missier. Ibni, tinkwieta xejn, ara issa tagħmel. Mur id-dar u dawwar terħa ma' qaddek, imbagħad tgeżwer ġo xibka tas-sajt u hekk tkun liebes u għarwien fl-istess ħin. Grazzi missier, grazzi tal-parir siewi. Jalla l-bambin jagħtina tajba tagħna għax qed nibża li ma mhux se jirnexxielna naqtaw il-ħaġa moħġaġa.
ابني دايم افتكر في الأولى مالتي كليب الشيه زام فيه والزعزوع طلع يجري لين الدبس أحمدارو بيش فتش الترحة وشكم تصايت وعامل كيف تحبرير مسيرو نزل هويج دور ترحة ما عدو وجزوير بالشبكة تصايت وورهيلة لين البلاتس الطنبي دقاوة مدحلة الزازو في البالاتس وقام قديمه صعب للسلطان فوق الترون ما يعمل شين وسألتوش بينه وبينه هو السلطان قال دان أكل أول حاجة مهجاجة يدا جوردين شيه ما يكمن عليه سيتلا فوق راسي من السنحليه والسلطان قال للزازو طيب أتيت لأول حاجة مهجاجة وعليك سنتيك حاجة مهجاجة أخرى هذا في العدو وريدك تقدر عن قديمي خافي ومنتيش اسمع مني عشان كلا براسك تدوف والزازو كل ما لسه يكون مني سكنت كلمتك سلطان خرج من البالاتس الزازو كان سيرجع أهبل راسه إما وقف يحسب ورجع افتكر في مسيره عليك طلع بسقاه مداره لين لار مسير رجعتينا من الأول أخبار طيبة نشينا نقتو الأول حاجة مهجاجة بالصحة طلع عرفتيك لسه تاني حاجة مهجاجة أخرى مدينة عندي قلب مقطوع لي نقطاوة كيف يستا يكون ويهتكون حافي وموش في الاستسهين نيتينا ومسيرو من جولار قال له ابني تحبي راسك شين أنا ستعمل أنا مولورة الدار وأخرج الزربون أقبض مقص وأقطع البت الزربون وبعد أرجع ألبس الزربون بلا بت وبيك تكون حافي ومنتيش في الاستسهين مسير كم انتي عارف نسبر لنا توتين حاجة مهجاجة بارمر نشين ننام لو على أول حاجة مهجاجة كيف ابنه داي افتكر كيف ييت الأولى مالتي كلام الشيخ كيف ييت إيفا مسير كلام الشيخ زام فيه وزازو بلا ما تلف إكتر هين تلق سأح مدارو لورا لين دارو يابو إبرابارا الزربون كيف تحبرير مسيرو ولا دا في العدو رجعوا دقة وترمبي من أحلى زازو في البالاتس Den klyftan till besöksarbon min fish havukal وانت من يافكم كبرت لانت يعرف سلطاتي ايو اشبه في الحبس زازو قال له سلطانك يعجبك تبرمتي لي نرفع رجلي ليكم اكتب تعمل قبل ما تنجبر الحبس ايوه وزازو رفع الأول الرجل تالمين ومبعت الرجل تالشلوك بالشريح إيه سقع
من ġo żarbun bla qiegħ. Mm. Min għalhekk natik ħaġa moħġaġa oħra u lesti ruħek tagħna ġdid diffiċli u bekk dalwaqt issib ruħek fil-ħabs għada rridek tidher hawn qudiemi rikeb u m'intix fl-istess ħin u qis li tiġi hawn qudiemi għada filgħodu għax inkella brasek idur kelma ta' sultan. Iż-żagħżugħ wieġbu lura ikun minni skont kelmtek sultan. U telaq lura lejn id-dar bejn ferħan li jirnexxielu jaqta' t-tina ħaġa moħtaġa bis-saħħa ta' missieru u bejn brasu maqtuwa kif se jaqta' it-tielet ħaġa moħġaġa. Għidli int kif wieħed jista' jkun rikeb u mhux fl-istess ħin. Għidli int. Kull waħda da sultana. Ta' ħanerġa' mmur għand missieri bla ma nitlef iktar ħin. U żagħżugħ telaq b'saqgħa ma daru lejn l-għar. Missier, erġajt jiena. Prosit tassew inti għaref daqs salamun għax irnexxielna neqtgħu it-tina ħaġa moħġaġa bis-saħħa tal-għerf tiegħek. Imma issa għandna li tqal ħaġa moħġaġa għalli biex nidher qudiemu rikeb u m'iniex fl-istess ħin. Għidli int missier kif jista' jkun? U missieru reġa' wieġbu tħabbirx rasek ibni ħanaħseb ftit tara. Jaqbillek tmur fuq is-suq u tixtri felu iż-żgħir tal-ħmar. Ixtrih żgħir biżżejjed biex meta tirkeb fuqu riġlejk imissu mal-art u b'hekk tkun rikeb u miexi fl-istess ħin. X'taħseb ibni? U żagħżugħ wieġbu grazzi missier, grazzi, hekk se nagħmel kif qed tgħidli inti. U missier wieġbu lura ibni kif jgħid il-qawl Malti. Li mixxih żomm fih u l-qawl Malti ddewa fl-arm. U iż-żagħżugħ ġera lura lejn id-dar, ħabat il-borza tal-flus u telaq fuq is-suq biex jixtri felu xkejken biżżejjed li meta jirkeb fuqu saqaħ imissu mal-art u b'hekk ikun rikeb fuq il-felu u miexi fl-istess ħin. Kellu battikata biex isib wieħed bid-daqs kif ried, imma ma qatax qalbu u irnexxielu isib dak li fittex. Żagħżugħ mar lura d-dar bil-felu qalfu u ppreparaha l-għada filgħodu. U l-għada filgħodu iż-żagħżugħ bakkar u telqilha lejn il-palazz u ma rikibx fuq il-ħmar biex ma jgħajjiex. Rikeb fuq quddiem il-bieb tal-palazz u mad-daħla tiegħu fil-palazz x'reġa' stema' ekku id-daqq ta' trombi. Iż-żagħżugħ daħal fil-palazz rikeb fuq il-felu filwaqt li miexi fl-istess ħin. Is-sultan u n-nies ta' madwaru ġabu għajnejhom wara widnejhom għax ma setgħux jemmnu dak li kienu qegħdin jaraw qudiemhom. Tassew inti rikeb u miexi fl-istess ħin u rnexxielek taqta' tliet ħwejjeġ moħġaġa ibni.
Għajli naqra, dan l-erf kollu, me fejn ġibtu? Mizzazu, beda jtemtem u jlaqla, ma fl-aħħar għażel li jistqar il-verità għax sultan biex ngħidlek is-sewwam missieri jatani dawn il-pariri sewja. Nifraħlek, hej. Mela, minnu fih ġib li qoddimi lil missierek biex nifraħlu tal-li għandu wiben daqshekk biżel, bilaqal u qalbini. Ġibu ħalli nintaqa' miegħu u nifraħlu. Għax Sultan, mela ħanisqarlek il-verità kollha. Missieri ma nistax nġibu hawn għax jinsab midfun fl-ar. X'kull waħda qed tgħid kif jista' jkun il-mejtin jitkellmu. Għax missier. Meta inti ħriġt l-ordni li wieħed għandu jidfen ħaj l-xjuħ li għandhom il-fuq minn 100 sena, jiena ma tatnix qalbi u għalhekk ħadt lill-missieri ġolar u għalaqt il-bokkan tal-ar imma ħallejt żewġ taqbiet minn fejn missieri jista' jieħu nnifsu jara d-dawl tax-xemx kif ukoll toqba minn fejn ngħaddilu l-ikel u x-xorb u missieri għadu qawwi u sħiħ. Is-Sultan jisbek il-leħja. Millum il-qoddim jiena nordna li x-xjuħ tagħna jibqgħu jgħixu fostna għax għalkemm ma jkunux b'saħħithom biżżejjed biex jgħinuna fix-xogħol huma jistgħu jagħtuna pariri sewja. Grazzi ibni tal-li ftaħt lija għajnejja. Mela mur u oħroġ il-missierek minn ġolar. Iż-żagħżugħ ma setax jemmel lil widneh telaq jiġri b'saqah ma daru u la wasal quddiem l-ar beda jħobb il-ġibel tal-ħajd ġebla wara l-oħra, u fl-aħħar ħareġ lill-missieru minn ġolar tgħid kemmtan u tbewsu ferħanin li kellhom ix-xorti jerġgħu jiltaqgħu u li millum il-qudiem jistgħu jgħixu ħenjin flimkien. Ix-xjuħ tar-raħal minn dakinhar il-qudiem bdew jgħixu fost il-komunità u hekk ix-xjuħ bdew jiġu apprezzati tal-għerf li għandhom u li jaqsmu magħna u kif jgħid tilqgħu Malti kemm ix-xieħ żomm fih. Għalhekk ikun siewi għalina li nisimgħu il-pariri ta' min hu ikbar minna u ta' min jixtieqilna l-ġid. U dik kienet il-ħrafa Maltija x-xieħ midfun ġolar. Nispera li jogħġbitkom kif ukoll inħeġġiġkom biex tirrakkuntaw lill-familja u l-ħbieb tagħkom. Issa wara r-rakkont imiss li nagħmlu l-apprezzament. Nagħmlu l-apprezzament sabiex nirriflettu dwar kif irrakkuntajna l-istorja ħalli la nerġgħu nirrakkuntawha iktar aħjar. Nixtieq nisma' l-apprezzament tagħkom dwar l-irrakkuntar tiegħi ħalli jiena nitgħallem minn għandkom u la nerġa' nirrakkunta mo iktar aħjar. Għalhekk jekk tridu taqsmu magħna l-apprezzament kemm tibatulna lilna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Waqt l-apprezzament se nistaqsikom 3 mistoqsijiet mela l-ewwel waħda hi liema mument l-iktar li laqtek għaliex?
Tieni mistoqsija. Xo għaġbok mill-mod kif ġiet irrakkontata l-istorja? Għaliex? U l-aħħar mistoqsija li kieku kellek tirrakkonta l-istorja. Kieku xi tbiddel jew xi żżid fl-istorja jew fir-rakkuntar tagħha. Tajjeb wisq. Inħeġġiġkom ukoll biex tfasslu u tqasmu pass pass l-istorja kif għamilna fit-tieni sessjoni tal-programm. Jiġifieri tpenġu l-ġrajiet ewlenin tal-istorja wara xulxin sabiex tiftakru kif ġrat l-istorja, kif ukoll tagħmlu xi ġesti fiżiċi u tużaw xi kliem u frażijiet biex tiftakru l-ġrajiet ewlenin tal-istorja. It-tifsil u tqassim pass pass tal-istorja huma żewġ għodda sewja għax jgħinuna niftakru l-istorja u għalhekk nirrakkontawha b'konfidenza u b'mod li dak li tkun li qiegħed jismana jieħu gost jismana u jitgħallem minnha wkoll. Intiħu madwar 10 minuti u m'għandha bżonn l-ebda riżorsa. Permezz tagħha se nitgħallmu niddeskrivu u nispjegaw fid-dettall dak li ġara. Se nistħajjulna xi karattru fl-istorja u se naqsmu dak li ġralna ma' xi ħadd tal-familja jew inkella xi ħabib tal-qalb. Ma issa se nagħmlilkom turija ta' l-attività ħalli mbagħad tistgħu tagħmluha intkom. Mela jiena se nistħajjilni iż-żagħżugħ li jissemma fl-istorja u iż-żagħżugħ se jċempel lil ħabib tiegħu. Mela għalhekk l-għalliema tagħkom se jistħajlu jew tistħajjilha il-ħabib taż-żagħżugħ. Tgħiduli ma dakinhar ma kienx għadu jeżisti it-telefon għandkom raġun. Imma aħna qegħdin nimmaġinaw daqs li kieku iż-żagħżugħ u l-ħabib tiegħu qegħdin il-bogħod minn xulxin u minflok iltaqgħu ċemplu lil xulxin. Jekk ma tħossux li id-diskussjoni realistika fuq it-telefon tistgħu tistħajjilkom intqajtu wiċċ u wiċċ u qegħdin tirrakkuntaw xi ġralkom dan l-aħħar għax ilkom ma tiltaqgħu, pereżempju. Tajjeb, mela iż-żagħżugħ se jirrakkonta bil-fom xi ġralu, se jgħid x'għamel, x'ħaseb u x'ħass. Issa l-ħabib tal-qalb tiegħu se jisimgħu b'attenzjoni, jiġifieri se jħallih jgħid u jgħinu jirrakkonta billi jistaqsih u mbagħad x'għamilt. U iż-żagħżugħ jwieġbu ma tafx x'kelli nagħmel taf. Imbagħad il-ħabib jistaqsih min jaf kif ħassejtek u iż-żagħżugħ jgħidlu lura inti ma tafx kemm bżgħet. Imbagħad il-ħabib tiegħu jistaqsih u ħsibt int x'kien biħsiebek tagħmel. U iż-żagħżugħ iwieġbu lura x'ħaseb dak il-ħin x'kien beħsiebu jagħmel. Tajjeb, u għalhekk iż-żagħżugħ tal-istorja jkollu ċans jirrakkonta dak kollu li għadda minnu filwaqt li l-ħabib tal-qalb tiegħu joqgħod jisimgħu u jistaqsih. Tajjeb, ftakru t-tliet mistoqsijiet x'għamilt, xi ħsibt u x'ħassejt. Dawn it-tliet mistoqsijiet dejjem insibuhom fl-istejjer, fil-ġrajiet u fil-ġrajiet li jseħħu ta' kuljum. Għax aħna bħala bnedmin nieħdu azzjoni, naħsbu kif ukoll inħossu. Bil-ħaq wara xi ħin tistgħu tpartu l-irwoli tagħkom, jiġifieri min kien jirrakkonta
imissu jisma' u min kien jisma' issa jmissu jirrakkonta. U permezz ta' din l-esperjenza intom tifhmu kemm hu importanti li tispjega u tiddeskrivi fid-dettall għax inti li qed tisma' se tifhem filwaqt li inti li qed tirrakkonta qed tgħin lil dak li qiegħed jisemek jifhmek. Tajjeb, għax dejjem ftakru li s-smigħ huwa importanti daqs it-taħdid. Issa ngħaddu għat-tielet attività tal-lum li tieħu madwar 10 minuti u m'għandna bżonn l-ebda riżorsa. Din tissejjaħ intervista fuq it-television jew fuq ir-radju fejn se nistħajjulna li qegħdin fi studio tar-radju jew studio tat-television. U bħala mistieden għandna lill-karattru ewlieni tal-istorja u xi karattri oħra. Nistgħu nistiednu iż-żagħżugħ, lill-missieru, lis-sultan u jekk tridu imqar il-mogħoż tal-merħla li kellu iż-żagħżugħ. Permezz ta' din l-intervista se titgħallmu tistaqsu mistoqsijiet biex tiksbu iktar tarif kif ukoll se tistħejjulkom xi karattru u tirrakkuntaw u tispjegaw xi ġralkom u b'hekk terġgħu tirrakkuntaw l-istorja fi kliemkom. Tajjeb, mela se nagħmlilkom turija tal-attività ħalli mbagħad tistgħu tagħmluha intom fil-klassi. Mela bonġu rġajna intqajna għal programm staqsini l-lum għandna mistieden speċjali tgħid kemm issemma fuq l-aħbarijiet għax permezz tiegħu inbidlu l-liġijiet fil-pajjiż tagħna. Mela se nlaqgħakom maż-żagħżugħ Pawlu Tabċipa. Dak il-preżentatur jidħol mistieden iż-żagħżugħ u jpoġġi bil-qiegħda quddiem l-udjenza. Issa l-udjenza hi magħmula minn sħabu tal-klassi li huma lesti biex jistaqsuh xi mistoqsijiet dwar dak li ġralu. Tajjeb, issa għandna dawn il-mistoqsijiet bħala gwida. Tajjeb, pereżempju, mingħand min xtrajthom il-baqra u l-gendus? Meta kien li missierek għalaq sminu u s-sultan ħareġ bil-liġi kiefra? Jew inkella fejn kien l-ar li fih tfint ħajl il-missierek? Kif kont wassal l-ikel u x-xorb lill-missierek? Kif ukoll x'kont issajjarlu lill-missierek biex jibqa' b'saħħtu? Kif ukoll għaliex ma ħallejtx il-missierek fid-dar u b'hekk ir-re jaħseb li kien midfun ħaj ġolar filwaqt li missierek baqa' id-dar komdu. Tajjeb, mistoqsijiet bħal dawn. U l-mistieden iż-żagħżugħ tal-istorja ikollu ċans jispjega ruħu u kif ukoll juża l-immaġinazzjoni tiegħu dejjem fil-kuntest tal-istorja. Importanti li l-istudenti li huma l-udjenza jisimgħu bir-reqqa għal mistoqsijiet li jiġu mistoqsija ħalli l-istess mistoqsija ma tiġix repetuta. Ukoll il-karattru li qiegħed jiġi intervistat jista' jilbes xi kostumi jew inkella iġib ruħu jew juża l-vuċi biex b'hekk
jistħajlu iktar il-karattru li qiegħed jirrappreżenta. Issa ngħaddu għar-raba' attività tal-lum li tissejjaħ il-kurutur tal-ħsibijiet. Din tieħu madwar 10 minuti u m'għandna l-ebda bżonn ta' riżorsa. Permezz tagħha se niddiskutu favur jew kontra xi imġiba li wieħed jagħmel. Kif ukoll se nistudjaw il-problemi u naħsbu f'soluzzjoni għalihom. Tajjeb għax hawnhekk se niddiskutu bil-fomm xi suġġett. Din l-attività tkun sewja biex nippreparaw għal kitba ta' komponiment fejn rridu niddiskutu favur jew kontra xi suġġett. Pereżempju it-tipjib, it-tagħlim permezz tat-teknoloġija, il-pandemija. Se nużaw l-istorja, nerġgħu, mela ħanispjegalkom kif se sseħħ l-attività. Mela għandna l-istudenti li se jitqasmu f'żewġ ringieli. Tajjeb? Mela ħajkonna ringiela studenti li jaħsbu kontra xi imġiba. Le, tagħmilx hekk għax mela jridu jaħsbu f'raġuni għala wieħed m'għandux jagħmel xi ħaġa. Filwaqt li r-ringiela tal-istudenti l-oħrajn se jaħsbu fir-raġunijiet għala wieħed għandu jagħmel xi ħaġa. Pereżempju, għamel hekk għax jaqbillek għax. Tajjeb, issa fil-kurutur li jkun hemm bejn iż-żewġ ringieli jgħaddi il-karattru li qiegħed beħħaltejn se jaqbad jagħmel jista' jkollna iż-żagħżugħ li qiegħed b'inħaltejn jekk jitfinx ħajl il-missieru jew le. Mela din ir-ringiela ta' studenti ħatgħidlu le titfinx lil missierek ħajflar għax. Filwaqt li din ir-ringiela se jgħidulu iva ta' jaqbillek issakkar jaqbillek titfen ħaj lil missierek għax kull student ikollu raġuni biex isaħħaħ l-argument tiegħu. Tajjeb, il-karattru ma jgħid xejn jista' fl-aħħar jista' fit-tarf tal-kurutur jaqsam ma' l-istudenti l-opinjoni tiegħu x'beħsiebu jagħmel wara li jkun sema kontra u favur. Tajjeb, nistgħu nagħmluha bir-re fejn ir-re jinsab ħosbien beħħaltejn jekk joħroġ il-liġi ta' tfin tax-xjuħ jew le. Tajjeb, ir-ringiela studenti ħatgħidlu kontra li jagħmel hekk filwaqt li r-ringiela l-oħra se tgħidlu favur li jagħmel hekk. Ekku, x'ma r-raġunijiet ma jirripetewx ruħhom, l-għalliema tista' tqassam l-istudenti fi gruppi, pereżempju ikella grupp b'ringieli ta' studenti li jgħidu lir-re favur jew kontra dwar it-tfin tax-xjuħ fl-għerien. U grupp ieħor b'ringieli ta' studenti li jgħidu liż-żagħżugħ favur jew kontra li jobdi l-liġijiet tas-sultan. Tajjeb, u b'hekk kulħadd ikun imqassam u wara din l-attività nistgħu ninġabru u naqsmu mal-kumplament tal-klassi x'iddiskutejna. U b'hekk tkun ċans biex nitgħallmu minn xulxin. Tama li ħadtu gost kif ukoll tgħallimtu kif tarfu u tiddeskrivu fid-dettall il-karattru kif ġibruħu, x'jaħseb kif ukoll x'iħoss. U bil-ħaq, nerġa' nfakkarkom biex taqsmu magħna x-xogħol li qegħdin tagħmlu fil-klassi.
għax tgħid kemm nieħdu gost naraw ix-xogħol tal-istudenti u nkunu kburin bl-għalliema li qegħdin iħaddmu il-programm għal ġid tal-istudenti. Għallum daqshekk nerġgħu niltaqgħu għar-raba' sessjoni tal-programm u sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħit.